Qegħdin nittrattaw il-ktieb tas-Salmi u partikolarment irridu ninvestigaw dawk il-porzjonijiet fih illi forsi f'widnejna jiżgarraw, dak li aħna nsejħulhom is-Salmi imprekatorji, fejn l-awtur David jew xi ħadd ieħor qiegħed jitlob saħta mingħand Alla fuq l-edewwa tiegħu. M'aħniex mdorrijin nitolbu hekk u rridu naraw x'inhi r-raġuni u għaliex dawn il-talbiet jinstabu fl-Iskrittura imqazza kemm għat-tagħlim kif ukoll għal korrezzjoni tal-fidi tagħna. Pereżempju f'Psalm 79 vers 6 naqraw sawwa bil-qilla tiegħek fuq il-ġnus li ma jarfukx u fuq is-saltiniet li ma jsejħux lill-ismek għax huma belgħu lil Ġakobb u għamlu ħerba fejn jagħmar. Ġifieri minn issa qegħdin nindunaw illi dan mhijiex xi talba kapriċċjuża, vendikattiva, fejn l-awtur qiegħed jitlob tpattija mill-edewwa tiegħu għal xejn b'xejn. Infatti qed jgħid huma belgħu lil Ġakobb u għamlu ħerba fejn jagħmar. Eżempju ieħor insibuh f'Salm 40 vers 14 u 15. Ħajjistħu u jinfixlu dawk li jfittxu ruħi biex jeqirduha, ħajjintefgħu lura umiljati dawk li jieħdu pjaċir bil-għali tiegħi. Ħa jitbellħu bil-mistħija tagħhom dawk li jgħiduli aħa aħa. Hawnhekk il-Salmista ċertament huwa emozzjonat u imqanqal sabiex anke wasal biex jindirizza lil Alla b'dan il-mod. Però dan il-lingwaġġ illi niltaqgħu miegħu f'diversi inħawi fil-ktieb tas-Salmi. Il-lingwaġġ ħanejdulek feroċi. Kemm għadu jgħodd għalina llum meta aħna imsejħa biex inħobbu lill-edewwa tagħna. Niftakru kif Ġesu enfasizza illi l-imħabba tagħna m'għandix tintwera biss ma' dawk li jħobbuna, għax altrimenti ma jkollna ebda krettu mingħand missierna li hu fis-smawiet. Ma saħansitra għandna nixbħuh li bħalma Alla anke juri imħabba u tjieba lejn l-inġusti filli itella x-xemx tiegħu fuq il-ġust u l-inġust u jibgħat ix-xita tiegħu fuq il-ħżiena u t-tajbin, bl-istess mod għandna nagħmlu aħna. Kunu mela għadrin jgħidilna Ġesu bħalma missierkom fis-smawiet huwa għadri jew huwa kumpassjonali. U allura kemm huwa leġittimu, kemm huwa sewwa li aħna nitolbu dan il-tip ta' talb bħalma nsibu fis-Salmi imprekatorji. Irridu nagħmluha ċara mill-bidunet illi tul il-Bibja kollha insibu l-istess standard perfett u eżaltat ta' moralità. Mhuwiex il-każ illi fi żmien Mosè in-nies kienu għadhom primittivi bilkemm kienu jafu x'inhu tajjeb u ħażin imbagħad David forsi tgħallem ftit aħjar u llum aħna tgħallimna l-aħjar. Le, il-Bibja l-kelma t'Alla f'kull parti tagħha, f'kull paġna tagħha u allura nafu li l-liġi t'Alla hija immutabbli, ma tinbidilx, hija perfetta, hija ġusta kullumkien, kemm fil-Patt il-Qadim kif ukoll fil-Ġdid. Però nibdew nifhmu kif anke Sidna Ġesu Kristu illi għallimna biex inħobbu lill-edewwa tagħna u hekk għandu jkun u nnifsu kien ħanejdu hekk qalil fi kliemu meta ra ċerta reżistenza, ċerta ebużija ta' qalb min-naħa tal-bliet illi baqgħu impenitenti, baqgħu mingħajr ma rrispondew għal bxara tajba li huwa waslilhom. Id-diskors tiegħu kien pjuttost aħrax kontrihom. F'Luqa 10 vers 12 iżda ngħidilkom ikun ħfef f'dak il-jum għal Sodoma milli għal dik il-belt li tkun ċaħdet l-Evanġelju. Jaħasra li Korazajn, jaħasra li Betzajda, għax kieku saru f'Tir u f'Sidon l-mejjel kbar li saru fikom
ilhom żmien li nitbu, mixħutin lebsin l-xkora u l-irmiet. Ma jkun eħfef għal Tir u Sidon f'jum il-ħaq milli għalikom u int Kafarnum, int mollija sas-sema, titniżżel sal-infern. Min jisma' lilkom jisma' lili, u min iżeblaħkom iżeblaħ lili, u min iżeblaħ lili iżeblaħ lil dak li batni. Ġesu wasal biex qal dan id-diskors u l-istess ħaġa għamlu l-apostli tiegħu meta raw ċertu nies ħżiena illi ħajdu hekk kienu imwebsin fil-ħażen tagħhom. L-Apostlu Pawlu meta ra li kien hemm għalliema foloz li qegħdin jaqilbu l-Evanġelju tal-Grazzja t'Alla ma qatx lura milli jgħid hekk. Imma kemm jekk aħna jew anġlu mis-sema li xandrilkom Evanġelju barra minn dak li xandarnilkom aħna ħajkun misħud. Ma kliem ibes illi itenni jerġa' is-saħta tiegħu fuq dawn in-nies illi b'mod pervers u b'mod apposta qegħdin jaqilbu il-verità tal-Alla f'kitba. Aktar tard fl-istess ittra lill-Galatin, Pawlu saħansitra jgħid li kienu jqattaw ġisimhom dawk li jħawduhom. Jekk tistudja tajba din il-xewqa tiegħu, jew aktar it-talba tiegħu tfisser li Pawlu kien qed jixtieq li dawn in-nies ma jibqgħux jeżistu. Il-razza tagħhom tispiċċa mill-wiċċ l-art. U kliem qiebes ħafna. Kliem qiebes ħafna fejn għandna hawnhekk l-apostli li qegħdin jesprimu imprekazzjoni bħalma għamel David jew saħta fuq l-edewwa t'Alla. Fuq l-edewwa t'Alla u l-edewwa tal-verità tiegħu. U allura le, mhumiex żbalji dawn fil-ktieb tas-Salmi. U lanqas huma xi żbruffaturi ta' korla jew rabja ta' parti ta' David. Imma aktar hawnhekk qegħdin naraw prinċipju importanti. Imqar fis-sema, imqar fil-ġenna, lajta biex l-isem t'Alla jkun vindikat mhijiex nieqsa. Jekk naqraw fil-ktieb ta' l-Apokalissi kapitlu 6 u vers 10 naraw illi l-erwieħ li kienu taħt l-artal fil-sema kienu jgħidu bleħen qawwi u jgħidu omulej qaddis u veru, ma tagħmilx ġudizzju u titħallas ta' demna minn dawk li jagħmru fuq l-art. Għandna qajta hawnhekk ġusta minn erwieħ li diġà qegħdin jaraw wiċċ-Alla fil-glorja, qegħdin fil-ġenna u qegħdin jgħidulu lil Alla, qegħdin jappellawlu, qegħdin jimplorawh biex bħala l-imħallef tas-sema u l-art appuntu jaġixxi bħala imħallef ġust. Ukoll fl-istess ktieb tal-Apokalissi aktar tard meta b'mod simboliku Ġwanni jiddeskrivi l-waqa tal-Babilonja l-kbira, instema' mbagħad leħen fis-sema li ta' nies li qegħdin ifaħħru lil Alla talli attwalment esegwixxa ġudizzju fuq l-edewwa tiegħu. Kapitlu 19 vers 1. Wara dan wejjeġ smajt leħen qawwi ta' ħafna nies fis-sema jgħidu Ħallelujja. Is-salvazzjoni u l-glorja u l-ġieħ u s-seta lill-Alla tagħna. Għax veri u tal-ħaq huma ġudizzji tiegħu. Għax għamel ħaq mill-mara tad-dnub il-kbira li kienet tħassar l-art biż-żena tagħha u tħallas tad-demm tal-qaddejja tiegħu imxerred bida. Ġifieri dawk l-għajtiet ta' David imxerdin matul is-Salmi hawnhekk qegħdin naraw li Alla ta' bilħaq semaħħom u onorhom. U mill-ġdid qalu Ħallelujja u d-duħħan tagħha jitla għal dejjem ta' dejjem. L-24 xieħ u l-4 bejja minn teħtu jagħtu qima l-Alla li qed fuq it-tron jgħidu Amen, Alleluja. Għandna hawnhekk qbil fost l-abitanti tas-sema illi iva huwa sewwa u ġust li Alla jiġġudika
lill-ledewwa tiegħu. L-ledewwa illi juri l-infushom imwebsa fid-dnub. Allura dawn il-partijiet feroċi ħansejħulhom hekk. Il-partijiet feroċi tas-salmi jfakkruna li fid-dinja ta' bilħaq għadu jeżisti l-ħażen. Għadu jeżisti l-ħażen illi Alla jobodu, li Alla jobodu b'riżoluzzjoni ferma. U wliedu wkoll imisshom joboduh u jixtiequ l-qirda finali tiegħu. Alexander Maclaren, predikatur Ingliż, jgħid forsi l-qalb moderna u tant tenera ma jiġrila ebda ħsara jekk mal-ġentilezza jitħallat f'aktar ħadid. Kif ukoll nilqgħu il-fatt li Ġesu qabel mhu s-sultan tas-sliem jeħtieġ ikun sultan tal-ġustizzja. Kliem ta' għerf. Irridu nirrikonoxxu u nżommu dejjem f'moħħna illi qabel ma Ġesu huwa sultan tas-sliem huwa wkoll fuq kollox sultan tal-ġustizzja. Allura is-salmi imprekatorji jaqblu ma' dan il-kmandament bażiku li tagħna Sidna Ġesu Kristu li rridu nħobbu l-ledewwa tagħna iva. Għax dis-sejħa tkun eżerċitata fil-kuntest ta' kull ma tirrakjiedi l-ġustizzja. Ma nistgħux inħobbu mingħajr ma nkunu ġusti. Irridu nħobbu u nkunu ġusti. Jekk saret inġustizzja trid tiġi maqluba f'ġustizzja. L-imħabba qatt ma tinqeda bil-ħażen. Qatt ma tinqeda bil-ħażen u lanqas taħmlu jew tittolleraħ. Hawnhekk għandna ħsieb lezzjoni li rridu nirriflettu sew fuqha. L-imħabba Biblika qatt mi inġusta. L-ewwel Korintin 13 vers 4 sa 6 Pawlu jiddeskrivilna il-mogħdija tal-imħabba. Bażikament qed jgħidilna li wieħed li jħobb isofri fit-tul, ġifieri jdum ħafna jissapporti. Huwa twajjeb u ma jgħirx u ma jiftaħarx u lanqas jitkabbar. Lanqas jagħmel dak li ma jixraqx u ma jfittix dak li jaqbillu. U lanqas jieħu malajr għalih u lanqas jaħseb jew ibejjed f'qalbu bid-deni. Min iħobb tassew ma jifraħx bid-dnewwa, anzi jifraħ bil-verità. Din hija importanti, ma nistgħux nibqgħu newtrali quddiem il-ħażen bħalli kieku mhu qed jiġri xejn. Is-salmi imprekaturi jgħidulna li iva huwa tajjeb għalina li nkunu mqanqla minħabba il-ħażen illi naraw madwarna. Nitolbu għall-ledewwa iva. Iva. Ġesu jgħidilna illi ċertament jeħtieġ illi aħna nħobbu anke l dawk li ma jaħmluniex, dak li pruvaw jagħmlulna l-ħsara. Mattew 5 vers 44 naqraw iżda ngħidilkom ħobbu l-ledewwa tagħkom, bierku lil dawk li jisħtukom, għamlu l-ġid il dawk li jobodukom u jtolbu għal dawk li jaqrukom u jippersegwitawkom. Dat diskors ma jistax ikun kontradittorju għal dak li kiteb David. Għaliex? Għax l-Iskrittura ma tikkontradixxix li nfisha. L-Iskrittura għandha messaġġ wieħed. U rridu allura nlaqgħu dawn il-veritajiet flimkien u naraw kif ta' bilħaq jarmonizzaw fil-ħsieb tagħna u allura rridu wkoll nagħtu każhom it-tnejn fil-mixja tagħna. Ħobbu l-ledewwa tagħkom, però jekk dawn l-edewwa jibqgħu edewwa tas-salib u iġibu ruhom bħala ħnieżer illi jirfsu taħt saqajhom il-perli illi aħna qegħdin noffrulhom. L-atteġġjament tagħna jista' jibqa' l-istess. Ġesu infatti jgħidilna tixħtux il-perli tagħkom quddiem il-ħnieżer li ma jdurux għalikom u jiżbranawkom. L-edewwa tas-salib jeżistu, l-edewwa tas-salib illi huma maħlufin biex jagħmlu il-ħażen. Pawlu isemmihom pereżempju fil-littra lil Filippin kapitlu 3 vers 18.
Ixbħuli li l-kol flimkien ħarsu lejn dawk li jġibu ruħhom bħala eżempju li jintom għandkom fina. Għax hawn ħafna jġibu ruħhom bħal mettilkom fuqhom bosta drabi. U issa imbikki ngħidilkom ukoll bħala l-edewwa tas-salib ta' Kristu. Li tmiemhom huwa t-telfien li żaqhom hi Alla tagħhom u li l-glorja tagħhom hija fil-għajb tagħhom u li moħħhom fil-ħwejjeġ tal-art. Pawlu kien emozzjonat hawnhekk. Fatti jgħid jiena ngħidilkom imbikki. Nies li huma delużi li jaħsbu li jistgħu jagħmlu d-deni, jaħsbu li jistgħu jopponu lil Kristu mingħajr ma jiġrilhom xejn. Rridu berf u baqal nkunu nafu kif se nittrattaw ma' dawn l-edewwa tas-salib li jkomplu jopponu lil Alla, ikomplu kontra Alla. Aħna nafu li għal dawn in-nies m'hemm xejn riservat għalihom ħlief kundanna. Għax ta' bilħaq Ġesu ġie biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja eterna. U f'dak il-pass imbagħad inkomplu naqraw għax Alla ma bagħatx libnu fid-dinja sabiex jikkundanna d-dinja, ma biex id-dinja tkun salvata bih. Dak li jemmen fih mhuwiex ikkundannat. Iżda min ma jemminx huwa diġà kundannat għax m'emminx bl-isem tal-iben waħdieni t'Alla. U dan huwa l-ħaq, jew dan huwa l-verdett li ġie dawl fid-dinja u l-bnedmin ħabbew id-dlam aktarx mid-dawl għax l-għemel tagħhom kienu ħżiena. Kapitlu jagħlaq imbagħad biex jgħid li dak li jemmen fl-iben għandu l-ħajja ta' dejjem u dak li ma jemminx fl-iben ma jarax il-ħajja. Imma l-għadab jew il-korla t'Alla tibqa' fuq. U allura it-talb ta' David dak li ħasibulu l-salmi imprekatorji mhumiex talb għal vendetta personali. Mhuwiex talb illi Alla ipattija lill-edewwa tiegħu bħala tiegħu, imma aktarx bħala l-edewwa t'Alla. Bħala l-edewwa t'Alla. U allura għalina huwa faraġ illi r-rieda t'Alla għad teleb fl-aħħar mill-aħħar. Eventwalment fl-aħħar mill-aħħar Alla għad jeleb. F'Salm 5 vers 9 u 10 naqraw hekk. Għax m'hemmx sinċerità f'fommhom. Il-ġewwieni tagħhom mimli bil-malizzja. Qabar miftuħ gerżumithom. Bilsinhom imelsu ridhom Alla. Ħajjaqgħu f'emithom stess armihom fil-kotra taħtijithom għax qamu kontrik. Kull darba għandna ħajwek il-ċavetta biex aħna nifhmu. David hawnhekk mhuwiex bħalli kieku inġurjat personalment. David għandu f'moħħu l-unur t'Alla u l-glorja t'Alla. Armihom fil-kotra taħtijithom għax qamu kontrik. Ovvjament ħadd ma jista' jattakka lil Alla direttament. Allura x'jiġri? Flok ma jattakkaw il-Alla, jattakkaw in-niesu. David u nies ġusti oħra. Għalhekk Ġesu meta der lil Sawl ta' Tarsu fit-triqtu lejn Damasku, qallu Sawl, Sawl, għalfejn qed tippersegwita lili. Mentri Sawl kien qed jippersegwita lill-insara. Jarresthom u jġidhom fil-ħabs. Sawl sa dakinhar kien kontra Alla. Imma Alla fil-ħniena kbira tiegħu dawru lejh u taħ is-salvazzjoni tiegħu. Din mhix vendetta personali narġa' ngħid. Ma aktarx huwa faraġ li r-rieda t'Alla għad teleb. Ir-rieda t'Alla għad teleb. U allura affezzjoni qawwija lejn Alla jekk aħna ta' bilħaq inħobbuh il-Alla. Jekk aħna ta' bilħaq irridu li ikun magnifikat u glorifikat, ma nistgħux nibqgħu passivi quddiem id-dnub. Ma nistgħux nibqgħu passivi meta naraw l-istmerrija ta' ismu. Iżajja 1 vers 16 jgħidilna illi ma tistax tħobb it-tajjeb
mingħajr ma tobgħod il-ħażen. Imma l-ħażen l-aħwa, il-ħażen mhux xi ħaġa astratta. Il-ħażen isir minn xi ħadd. Il-ħażen isir mill-ħżiena li huma bid-dikjarar kontra Alla. Iżajja 1 vers 16 inħasslu tnatfu neħħu l-ħażen ta' jmilkom quddiem għajnejja. Iqfu mill-ħażen. Tgħallmu għamlu t-tajjeb. Fittxu l-ġustizzja, għamlu ħin lill-makkes. Għamlu ġustizzja lill-iltim, aqbżu għal-jett tal-armla. Għandek iqfu mill-ħażen, tgħallmu għamlu t-tajjeb. Imżewġin flimkien. Ma tistax tagħmel it-tajjeb, ma tistax tkun tajjeb mingħajr ma tobgħod u tistmer il-ħażen. L-istess ħaġa jgħid il-profeta Amos f'kapitlu 5 vers 15. Amos 5 vers 15. Obodu l-ħażen u ħobbu t-tajjeb. U wettqu l-ġustizzja fil-bieb għandhom ngħin il-mulej Alla tal-eżerċiti eħen għal-fdal ta' Ġakob. Obodu l-ħażen, ħobbu t-tajjeb. Ma nistgħux nkunu newtrali u lanqas nistgħu nkunu żbilanċjati fil-waqt li aħna nfittxu u nixxenqu għat-tajjeb u għall-ġust rridu wkoll nerfgħu l-armi kontra il-ħażen, kontra l-ħażen. Rridu noqogħdu attenti sabiex aħna u ngħadru lill-midneb. Aħna u neżerċitaw mħabbitna lill-midneb. Ma niskużawx it-tnub tiegħu. Jew nirrilassaw fit-taqtija tagħna kontra l-ħażen.